Il-Parlament Ewropew adotta miżuri mfassla biex itaffu l-impatt taż-żieda fil-prezzijiet tal-fertilizzanti fuq il-bdiewa tal-Unjoni Ewropea. Id-deputati Ewropej fil-fatt iddeċidew li jħaffu l-bidliet fil-politika agrikola komuni tal-Unjoni Ewropea kif proposti mill-Kummissjoni Ewropea biex jiġi żgurat li l-bdiewa jingħataw l-għajnuna fil-ħin ħalli jixtru l-fertilizzanti għall-istaġun ta' tkabbir li jmiss. U sabiex jiġi evitat tnaqqis fil-produzzjoni u fil-kwalità tal-ikel u żieda fil-prezzijiet tal-konsumaturi, il-bdiewa se jkunu jistgħu jirċievu appoġġ li jiswa sa 80% tal-piż finanzjarju addizzjonali tal-fertilizzanti. Il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea se jkollhom ukoll il-possibilità li jżidu l-pagamenti bil-quddiem fuq il-pagamenti diretti minn 70% għal 75% u jħallsuhom lill-bdiewa affettwati direttament wara li japplikaw għalihom u mhux biss wara s-16 ta' Ottubru kif definit mir-regoli attwali. L-Istati membri se jkollhom ukoll aktar flessibilità biex jassiguraw il-budgets tal-pagamenti diretti tagħhom għas-sena d-dieħla. Ir-regoli proposti mill-Kummissjoni ġew adottati mill-Parlament Ewropew b'576 vot favur, 62 kontra u 15 l-astensjoni. U dan il-pass se jaffettwa b'mod pożittiv anke lill-bdiewa Maltin u Għawċin. Il-test issa jeħtieġ li jiġi adottat formalment mill-Kunsill tal-Ministri u ppubblikat fil-ġurnal uffiċjali qabel ma jkun jista' jidħol fis-seħħ.